Il-programm in kwistjoni huwa l-fatti kollha u dak tas-sibt filgħodu kien iffukat fost l-oħrajn fuq il-miżuri tal-familja. Raġel li ċempel waqt il-programm biex jagħmel intervent semma kif il-mara tiegħu li hija spettura tal-pulizija ma tħallitx taħdem b'reduced hours. Il-mara tiegħi hija fil-kop tal-pulizija u ma ġietx approvata ir-reduced hours għalija. Lawrence Gonzi jirrispondi billi jgħid li reduced hours mhumiex dritt. Hours mhuwiex bidritt. Jiġifieri int mhux tapplika u tieħdu bil-fors għaliex l-employer u minnu jista' jkun il-gvern jista' jkun anke privat irid jara ċirkostanzi partikolari. Fost dawk li ċemplu kien hemm persuna li qajmet il-kwistjoni tal-kaċċa. Lawrence Gonzi qal li m'hemm l-ebda garanzija li fis-snin li ġejjin l-istaġun tal-kaċċa ser jerġa' jiftaħ. Kien numri tal-ħarifa jkunu għolja, allura jista' jkun hemm ċirkostanzi fejn il-kaċċa fidebja ma tinfetaħx li mhux tawla dritt niftħu għal dejjem. Dwar l-insib, Lawrence Gonzi għalhekk. Dwar l-insib, sissa qatt m'hemmx soluzzjoni, nippruvaw insibu soluzzjoni mhux dwar l-safar tal-għana. Waqt l-istess programm Lawrence Gonzi qal li bħalissa hemm differenza fil-pagi tal-membri parlamentari għax għadu mant laħaq l-ebda ftehim fil-Kumitat tal-Kamra tal-Parlament. Dwar l-Air Malta, Lawrence Gonzi qal li għadu mant laħaq l-ebda ftehim fuq il-pjan tar-istrutturar.